F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Ħuti llum il-Knisja tagħmel festa għażiża dik li aħna nsejħula il-festa tal-eżaltazzjoni tas-salib, jew aħjar biex nifhmu aħjar il-festa glorjuża tas-salib glorjuż. Is-salib għan-Nisrani mhuwiex iżjed sinjal ta' saħta imma sar is-sinjal ta' kull barka. Jew għalhekk aħna wkoll ninaqdu flimkien u nitolbu l-għajnuna tal-Mulej biex aħna narfu naqdu id-batijiet tagħna ma' dawk ta' Kristu. Għax fi Kristu biss fihom sens. Id-batija fija nfisha ma fija l-ebda sens. Il-batija fija nfisha nista' nara biss bħala saħta, bħala kastik. Imma Kristu jurina kif mid-batija, mit-zokk mill-lewda tax-xewk tista' toħroġ il-warda. Jew għalhekk ħuti fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra lill-Alla għal ħtijiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti rid li jibnek il-waħdini jieħu l-mewt tas-salib biex isalva il-bnedmin. Għamel li kif għarrafna il-misteru tiegħu fuq l-art, hekk jistħoq ilna niksbu fis-sema il-frott tal-fidwa li tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien refgħu il-kamp u telqu minn ħdejn il-Muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobb u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-Mulej bagħat srieb velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom u mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu mar għand Mosè u qallu: Dnibna għax tkellimna kontra l-Mulej u kontra tiegħek. Itlob lill-Mulej ħajwarrab is-srieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-Mulej kellem lil Mosè u qallu: Għamel serb tal-bronż velenus u arblu bħala standard u kull min jingidem u jħares leħ ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronż u arbulaħ bħal standard u ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronż u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-Mulej. Tinsewx l-emejja l-kbar ta' Alla,
tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Poplu tiegħi, għatu widen għal-liġi tiegħi, iftħu widnejkom għal-kliem fommi, niftaħ fommi biex inxandar kliem il-erf, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija mill-qedem. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Kienu jfittxuh meta kien jeqridhom, kienu jindmu u jfittxu l-Alla bil-ħerqa, kienu jiftakru li Alla l-blata tagħhom, Alla l-oli, il-feddej tagħhom. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Imma kienu jqarqu bih bi kliemhom, kienu jikdbulu bil-sinhom, għax qalbhom ma kienieċ sewwa miegħu, ma kienux fidili mal-patt tiegħu. Tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. Iżda hu kien iħenn u jaħfrilhom il-ħtija, ma kienx jasal biex jeqridhom. Ħafna drabi kien iżomm il-korla, ma kienx jixel iltu kollha. Tinsewx l-emejjel kbar tal-mulej. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ġesu Kristu li kellu n-natura ta' Alla ma qatx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħa n-natura ta' irsir. Sar jiġbaħ lil-bnedmin u der minn barra bħala bniedem, ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla għollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex l-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art l-ħlejjaq kollha jinżlu għarkubtejhom u kull irsien jistqar. Ġesu Kristu u il-mulej għal-glorja ta' Alla il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Nadurawk Kristu u nberkuk għax b'salibek fdejt lid-dinja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu, ħadd ma tela' is-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-ibnu il-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Għal dan il-qari jeżjes, il-koll kemm aħna irrispondejna bil-kelmiet tas-salm, tinsewx l-emejjel kbar ta' Alla. U li ma hu l-akbar emejl ta' Alla biex jindan nibqa' niftakru, ma ninsieħx. Il-kliem ta' Ġesu li għadna kemm smajna. Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Dan hu l-ikbar emil ta' Alla għal bniedem. Illum qegħdin infatti nagħmlu
it-festa tal-glorja tas-salib. Nixtieq hekk li anke wara l-quddiesa ikolkom ċans taraw is-salib li għandna hawnhekk imdendel f'nofs l-artal, mhux kif qegħdin taraw illum min-naħa ta' quddiem, imma min-naħa ta' wara. Nistgħu ngħidu li dan huwa salib li għandu qisu żewġ uċuħ kif suppost. Infatti fi żmien il-għid, il-perjodu kollu tal-għid, is-salib indawruh u jkun jidher biss is-salib glorjuż. Għaliex sakemm inħarsu lejh hekk u kieku flok dak il-bniedem, flok Kristu hemm bniedem, għalija s-salib ifisser biss saħta. Kastik. Kien l-aktar kastik ibes li kienu jagħtu ir-Rumani lill-iskjavi. Għallut kien ifisser is-saħta, dak li hu imdendel mas-salib huwa misħut minn Alla. Imma minn meta tela Kristu fuqu seħħew dawn il-kelmiet ta' Ġesu. Alla ħadd ma tela s-sema u kif Mose refa' s-serb fid-deżert, hekk kien merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja. Jekk naraw is-salib min naħa ta' wara, naraw biss salib glorjuż. Kristu mhuwiex qiegħed fuqu, għaliex Kristu issa huwa rebbieħ. Imma naraw salib li jiddi kollu deb, jiddi bil-qawwa ta' Kristu. Li hija biss l-imħabba ta' Kristu li deret fil-qofol tagħha fuq is-salib li jiddawwal u tagħti sens il-ħajja u id-batija tiegħi u tiegħek. Jekk jien naraf naqat dik id-batija tiegħi ma ta' Kristu. Jekk tinnutaw is-salib kemm il-biċċa il-wieqfa u kemm il-biċċa l-minduda huma kollha indaqs. Ħafna drabi anke aħna meta npittruhom nagħmlu it-twila it-twal mill-minduda. Dan is-salib il-minduda u l-wieqfa huma indaqs u fit-truf hemm dawn l-erba' ċrieki tondi. Iċ-ċirku tont ifakkar fid-dinja. Għaliex is-salib l-imħabba ta' Alla qiegħda hemm biex tilħaq l-erba' trufijiet tal-art. Alla l-imħabba tiegħu hija universali għal kulħadd. Alla ma jagħmilx preferenzi lejn l-uċuħ, lejn il-lingwi, lejn in-natura. Alla jħares biss lejn il-bniedem. Għalhekk sar bniedem u tela fuq salib. Imbagħad jekk tiflu sewwa fin-nofs eżatt ta' dan is-salib hemm propju ir-relikwarju tas-salib imqaddes. Hemm biċċa njamar ieqa mis-salib ta' Ġesu. Dak is-salib li għalina isir barka. Fl-erba' ċrieki fuq in-naħa ta' wara hemm is-simbolu tal-erba' evanġelisti. Għaliex permezz tal-Evanġelju huwa l-Evanġelju hija l-kelma ta' Kristu miktuba u imxandra lili u lilek li tista' ddawwal il-ħajja tiegħi. Il-ħajja tal-batut. Il-ħajja ta' min qed isofri. U minn dik il-ħajja ta' dbatija jiena nibda nara mezz ta' kif jiena nħobb, kif għamel Kristu. Tinsewx l-emejjel ta' Alla.
ejjew ma ninsewhomx. Ejjew nibqgħu niftakru li Alla għax iħobbna għażel li jbagħti. Alla juri jinħabtu billi jbagħti għalija. Alla juri jinħabtu lejja billi jinsa l-ħajtu imut fuq salib biex jiena inqum rebbieħ għal dejjem miegħu fil-glorja. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela' is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jewħud Jeżies, niftakru fl-emil kbir ta' Alla li der fuq is-salib għal ħajja tagħna u nistqarru flimkien u ngħidu salvana mulej bis-salib tiegħek, salvana mulej bis-salib tiegħek. Għall-insara biex juru fil-ħajja ta' kuljum il-fidi tagħhom fis-sinjal tas-salib li jirċivew fil-magħmudija nitolbu salvana mulej bis-salib tiegħek. Għal paċi fid-dinja l-aktar fl-art imqazza fl-Afganistan biex il-ħbiberija li Kristu kisbilna fuq is-salib taqqat flimkien lill-umanità nitolbu. Għal morda tagħna sabiex jarfu jieħdu sem fir-rebħa ta' Kristu msallab meta huma wkoll joffru u jaqdu id-batijiet tagħhom ma' ta' Kristu għas-salvazzjoni tal-dinja nitolbu. Għalina l-koll biex narfu nerfu s-salib tagħna ta' kuljum u kif qalilna Ġesu nimxu warajh bimħabba nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej biex tkompli dbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għamel li s-salib tiegħek iwieżen id-batijiet li hemm f'kull familja u kull familja taraf tkun dejjem sinjal ħaj ta' imħabba vera, sinċira u mhux imħabba egoista. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier Ħanin, isma' it-talb ta' uliedek u għatina il-koll l-erf tas-salib li fuq u ibnek Ġesu Kristu Sidna rid jifdi lid-dinja u li miegħekejx u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. La
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Naddafna mulej minn kull ħtija bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Bih neħħa id-dnubiet tad-dinja fuq is-salib, ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Intriet li s-salvazzjoni tal-bniedem isseħħ fuq il-għowda tas-salib biex mnejn nibtet il-mewt toħroġ issa il-ħajja. U l-għadu li rebaħna minn fuq is-siġra jintrebaħ minn fuq l-għowda tas-salib. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat u l-koll ferħana ifaħruk is-smewwiet u flimkien ma tagħhom nitolbuk ilqa it-tifħir tagħna waqt li jintennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għaliex dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li tmajtna bl-klajm qazza tijek, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej Ġesu Kristu, biex kif inti fdejtna bis-salib tijek li fih hija l-ħajja tagħna, hekk ukoll twassalna fil-glorja tal-qawmien, int li tgħix wissalta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.